Aħna fil-fatt illum kien nilaqgħu għax konna x-xogħol tas-soltu mal-Kummissarju tat-Taxxa u għadtu li ċirkostanzi bħal dawn l-unika ħaġa normali huwa li jitkellem mal-persuna u jekk ikun hemm xi suspetti mhux għal dal-każ qed ngħid in ġenerali dak li jkun jagħmel statement mhux mill-ewwel li persuna sifret mill-ewwel ċappasa u da kollu. Il-persuna taħdem fl-administration wara l-merger da fil-HR u fil-administration tal-merged company, jien nħalli fidej il-Kummissarju biex juża l-common sense. U għadu l-ċirkostanzi bħal dawn, minflok jibda joqgħod fuq dak li jkun jitkellem għal-persuna konċernata. Huwa mod naturali li titkellem man nies tiegħek u speċjalment jekk jissemmew anke fil-bata dak li jkun għidu isma' x'inhi l-opinjoni tiegħek dwar dan li qed jingħad.